Id-Deputat Nazzjonalista Joe Giglio konferma li l-Partit Nazzjonalista tkellem mal-imħalfin qabel proponihom għall-kariga ta' Prim Imħallef. U għamel dan waqt dibattitu fuq l-istazzjon tal-Knisja fejn ġie mistoqsi propju dwar dak li qal il-Prim Ministru Roberta Bela, jiġifieri li ma jagħmilx sens tinnomina persuna għal kariga daqstant importanti mingħajr ma tari jekk tal-inqas hijiex interessata għalija. Fil-fatt il-Prim Ministru kien żvela li anke l-Partit Nazzjonalista kien qed jiltaqa' mal-imħalfin. Din id-dikjarazzjoni issa ġiet ikkonfermata mill-Avukat Giglio. U meta għamilna shifting tal-ħsibijiet u tal-dinjat internament. U għabel allura ma morna biex niproponu xi ismijiet, jiena rrid li kolli il-konferma li dik il-persuna hija disposta jew le. Imma dawk li intom ipproponejtu kellimtuhom qabel. Illegali. Mela, ma dik marra, dik l-opinjoni tiegħek. X'opinjoni? Edha Jiena rrid ikolli serħan tal-mod. X'affarijiet dawn. Illi aħna ma nagħmlu ebda diskussjonijiet inutli. Dan fl-istess żmien li Times żvelat kif il-Partit Nazzjonalista innomina lill-imħallef Lawrence Mintoff jum wara li huwa batt littra tiegħu lill-kabinett. Fl-istess waqt li Giglio qal dan waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista, Giglio sostna li l-Partit Nazzjonalista ma nomina lil ħadd għal din il-kariga. Tista' tispjegali liema parti mill-Kostituzzjoni ta' dritt lill-Oppożizzjoni biex taqbad tinnomina min għandu jkun Prim Imħallef tista' tinċitali jew tindikali dan l-artiklu fil-Kostituzzjoni. L-Oppożizzjoni mhix qiegħda tagħmel hekk. Dikjarazzjoni li tikkuntrasta sew ma dak li sostna l-Kap Nazzjonalista Elix Borg u issa din l-aħħar waħda minnu nnifsu stess. L-Oppożizzjoni resqet xejn inqas minn 4 ismijiet. Anke fl-ismijiet aħna mill-ewwel urejna li ħanatu diversi ismijiet lill-Prim Ministru. Intant il-ġimgħa filgħaxija l-midja tal-Knisja fetħet attakk kontra l-imħallef Miriam Hayman wara li l-Partit Nazzjonalista għat-tieni darba ma ċċettax in-nomina tal-Gvern. Dan mingħajr ma mill-ġdid ta' raġuni valida għal dan. L-imħallef Hayman kienet il-persuna li qed tissemma għal din il-kariga. Ma rrifjuta l-Oppożizzjoni Nazzjonalista l-midja tal-Knisja ħarġet artiklu tattakka lill-imħallef Hayman biex indirettament tipprova tiġġustifika il-le tal-Partit Nazzjonalista.